Ftit ilu kif segwejna kellna magħna lil Jana Blunt Mintoff li hija t-tifla tal-Perit Domenico Mintoff, magħna issa lil Patri Dionisio Mintoff li jiġu ħu il-Perit Domenico Mintoff. L-ewwel nett kondoljanzi lilek f'dan il-mument ta' telfa. Intom kellkom relazzjoni sabiħa bħala aħwa, ovvjament inti wkoll ġej minn qasam reliġjuż. Kif kien il-Perit f'dan l-ambitu, Perit u reliġjoni, il-ħajja reliġjuża personali tiegħu? Forsi ftit jafu li kien jinteressaru ħafna fil-reliġjon. Ħafna jinteressaru fil-reliġjon. Jaf x'inhu għaddej u anki jaqra, anki segwi. B'każu għalih l-bniedem Alla il-modell tiegħu biex ngħidlek f'sta sens li jaħseb li fuq kien Kristu. Ftit kien jgħidha imma kien fil-fatt hekk. Kombinazzjoni l-stess kont qed nfittex xi karti u sibt artiklu kitbu 60 sena ilu da meta inauguraw iċ-ċentru soċjalista ta' San Pawl Baħar u dik in-nar fid-diskors tiegħu tkellem fuq Kristu biss u appella għalihom. Se nara silta żejjera ta' ftit lines. Aħna naraw il-kobor tan-Nażarenu mhux kif jaraw ħadd ieħor. Ix-xellugin ma jarawx il-kobor tan-Nażarenu fil-mirakli, jaraw fil-ħina divina li wera kif mingħajr armati, mingħajr teżori, biftit disċipli mażula bl-akbar għaqal, fost in-nies tax-xogħol, saħħar l-orrif u nqanqal dak kollha treda tajba u waqqaf twemmin u tarim li wara 2000 sena għadu jkaxkar warah miljuni ta' bnedmin. Fi Kristu jaraw maħfra, ħniena u mħabba. Qed li wkoll ixtaq taqsam l-aħħar ħinijiet tiegħu tgħid anke l-aħħar kelmiet tiegħu, mhux vera? Sa isu satej ta' Rofsinar kien daqsxejn batut. Nifs kien ma jistax jieħdu sewwa da kollu. Però mbagħad daqqa waħda qaleb tajjeb ħafna. U bada jitkellem ma' kulħadd. Jiena ngħid ħaġa oħra. U għex ħafna għax il-bambin ta' ħafna snin. Aħna fil-familja kellna minn għex ħafna u minn għex ftit. Kelli missieri meta 97, ġifieri. Ma bad kelli oħti meta 30, ġifieri. Kienu minn għex ħafna u minn għex ftit. Però hu mbagħad għex ħafna iktar bl-ożżar ta' ħoliedu, speċjalment dak il-marit. Jana u għannu liedu. Iddedikaw li sħaħ u ġen sħaħ miegħu kontinwament bożza kbira. U dak naħseb bekkex dak is-sentejn ma jiflax u għexhom b'saħħtu. Ma mbagħad wara qed irrakkonta xejn u jitkellem magħna u jneċċi talb. Ejja, mbagħad qalilna issejna għajjien. Issa itfu d-dawl u ħallu d-dorqod. U tifla fid-dawl biex jista' jorqod. Ara għajneha u straħek ftit warata, niet. Patri Dionisio, żgur li dik in-narrazzjoni li tajtna se tinżel f'qalb dawk kollha li jkunu jafuh mill-qrib, li jkunu jafu l-aħħar ħinijiet tiegħu kemm żgur mhumiex mumenti sbieħ, iżda xorta apprezzaw li qsamt dawn il-momenti magħhom. Miġdiet kondoljanzi lilek u l-pija tal-familja tal-Perit Mintoff, ningrazzjawk tal-li kont magħna. Ningrazzja kulħadd. Ruben, fidejk għad kompleta l-aħbarijiet.